B'deċiżjoni f'waqta tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslet biex 6 djar li jinsabu bis-swit wiet omor fis-swieqi ma nħakkmux minn nirien li ħakmu l-istess wiet nhar it-tnejn li għadda. Għal dan id-direttur tal-operat tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro illi l-membri tat-tim tiegħu minkejja d-diffikultajiet li sabu ma' wiċċhom ħadmu b'tan dedikazzjoni biex mhux biss jikkontrollaw in-nirien imma anke biex jisalvaw il-ħajja naturali tal-wiet. Madankollu, it-temp ma tantx iffavorixxa din il-ħidma għaliex ir-riħ beda jtajjar il-ġmamar u jqabbad postijiet oħra. Fil-każ partikolari ta' wiet omor qasam min-naħa ta' San Ġwan għan-naħa ta' San Ġiljan hemm triq, però biex raru bir-riħ stess beda jaqsam min-naħa l-oħra u baqa' għaddej, ġifieri laqas ikkalkula triq li fiha ġiex karreġġjati kważi. U kompla jaqbad. U allura anka il-pumpira tagħna mhux kwestjoni li jiġru wara n-nar biex jitfuh. Irridu jaħsbu minn qabel fejn ħajkun qiegħed in-nar biex jilqawlu minn qabel biex iwaqfuh. Sfida oħra l-pumpira kienet illi fil-wiet kien hemm in-nies fosthom sidien tal-għelieq li poġġew lilhom infushom f'riskju biex jisalvaw l-annimali li kien hemm fl-għelieqi. Darba kienet diffiċli wkoll li x'kenna ħafna nies jew li kienu għaddejjin mill-wiet u forsi ma tawx każ u jew m'għandunawx ukoll għax jista' jagħtik dan huwa nar li jkun veloċi ħafna ta' veloċità kbira. Illi kellna nieħdu ħsieb lilhom ukoll biex nagħtuhom istruzzjoni ta' fejn jridu joħorġu u fejn jridu jmorru. L-appell huwa li f'każijiet fejn in-nar ikollu l-possibilità li jinfirex malajr il-pubbliku jitbiet mill-periklu. Fil-każ ta' nhar it-tnejn li għadda sidien telieqi setgħu jxarbu l-ċuħ tal-għelieqi tagħhom biex jilimitaw in-nar milli jkompli miexi. Li wieħed ixarrab u jibda jilqa' n-nar minn qabel iva, però li jipprova jitfih u ħafna drabi mhux se jkollok suċċess ukoll. Ir-rimi ta' sigaretti barra b'mod speċjali f'postijiet fejn ikun hemm il-ħaxix niexef jista' jwassal għal nirien simili. Id-direttur tal-operat tal-Protezzjoni Ċivili qal li fix-xhur meta t-temperatura tkun għolja isiru aktar spiss in-nirien li jibdew minn ħaxix ħażin. Il-każijiet jiżdiedu b'aktar mid-doppju meta jibdew il-vakanzi tas-sajf.